Nistida nissa l-Jacqueline Van Her. Uh, Jacqueline ja fil-fat mistidna ta' dan il ġenerali. Uh, generali. Jacqueline se ta' taqsa maħna ma l-esperienza taħħa bħala l-lima eh, bħala om u fil waqt il-li jeda ta' amel u eh, PhD fil-metodi ta' talim wara li kizbet eh, din l-scholarship. jina om ta' tlet t-tfall u bħalissa ninsab namel id-dottorat fl-edukazzjoni ġewwa l-Università ta' King's College fil-Qalba ta' Londra u edha biex naqsam l-esperienza tijaj ma'kom il-vjaċ tijaj sa' kem wasal sawn. Il-vjaċ li wasal nisa' dottorat beda meta kelli 26 sena u tiġa kelli żewġ tfall Fil-fatina stajt nibda l-kors tal-bied fil università grazzi għall-iskema tal-Mature Students. Kif temmej dan il-kors u l-ewel ricerka tijaj bl-nuri tal-First Class? Bdejt noħlom li rittin fittesh xijodda li tkun ta' sfida imma fl istess ta' għajnuna għal-proċess tat talim f-Malta għax emmek jtinsab il-passjoni tijaj. Min dak li kont nixtar mill-esperjenzi personali akademiċi tiegħi ta' tlet lidi u ta' bosta studenti li għallimt, xtaqt li l-mod ta' talim ma' jibqax aktar mejet fejn li studenti tal-lem u jkun passiv. Imma jihu xejra ta' talim aktar parteċipattif u li jgħamil aktar sens għall-esperjenzi tal-studenti fuq livell individuali ċtaqt nidbiet mit-talim ta' l-ezami. ċtaqt nati l-l-studenti tijaj l li kunu kapaci jahzbu u jihdu decizjonijiet b-mod kreattif. ukoll kol, nibda nati aktar importanza għall-emozjonijiet, għal dak li għetħos l-student rigward l-esperienzi ta' talim tijaw. Għallek id-deċidejt l din il-ħolma. U komplejt il-masters. F'din it-tini ricerkatijaj il-tajt ma' odda partikolari illi għaw Malta ma' n'użawx fl skejjel jow fil-metodi ta' talintana. Din lodda jisima' concept mapping. Ma' kull min tkellim ta' għaw Malta dwar din lodda, s ċertu xettizizmu. U għallura d-deċidejt l attendi konferenza, wahdi, biex inkomplin faktar unara jek dak li kontet naħseb jena dwar din lodda kien xzbaljat. L-esperienza ta' din il-konferenza ikkonvinċitni illi kelli prova fil-klassi tijaj. U għamilt u fil-fat kif kont rajt u smajt, din l-odda ħad metsew anki ma l-studenti tijaj. U r riċerka għenitni biex in il-masters b-sucċess. Tantu illi meta i-prezentajt il-xoll li kont għamilt għaw Malta fit-tini konferenza internazjonali tal-concept mapping, Dan għajem interes gbir u ħajruni biex inkomplen u r riċerka tiegħi per permets ta' dottorat. Imma jien, la kelli finanzi. U la <laughs> għastajt nitla il-familja u xol ti għaj biex namel il-dottorat full time. Pero s-sena l-ohra smajt illi loti tal-boros ta' studju kienu se jiftħu kol għal minx ta' jistudja fuq bazi part time. Għawnek ma nistax ma nir-ingrazzja gvern immexi mill-Lorenz Gonzi, tal-li sema u la għalmenti ta' nisohra bħali li xta' ujkompli l-istudji ta' imma li minħabba realtajiet u responsabiltajiet taħna ma' stajnix. Kim propju grazzi għal-din il-konsiderazzjoni u għall-impenta l-gvern li l izvilup tal-mara li jina sajt naplika l skolarship un nsegwi l-ħolma tijaj. l ma' kienx dal l skolarship il-reċerka tijaj kienet tibqa bisħolma. Grazzi għal-din l-skolarship barra mille għetinkomplen wessa un-saxħaħi r riċerka personali infetħu bibin mux bi salija imma u l-Malta. Aw nishtiq, nejt, illi fil-fat għall ewwel konferenza li konta t-tendajt wahdi, issa bonur gbir nik-konferma illi l-konferenza li mis ser tiġi organizzata u Malta fl-2012 u din t parteċipanti minn me madwar id-dinja kolla jkunem e, madwar 400 parteċipant, għax nishtiq u kol naqsam maqom li din lodda il-li fil-klassi ma t'intużax bis fil-settur tal-edukazzjoni, pero t'intuża misċjentisti, mill-inġinerija, mill nasa mill-FBI, mill għallura jja konferenza pjuttost kbira. Ovvjament, konferenza bħal din fisser ħafna l-pajizna, mhux biss ekonomikament, Imma u koll li esli ġejjien bost esperti minn madwar id-dinja kolla li jamlu użum il-concept maps. U għahna nistawni nitalmu ħafna minnom, mod partikolari aħna l-allima. Nishtiqnejt ħafna ktar affarijiet, imma il-ħin li għandi ma jipermettilix. Allura rissa senaqsam ma komu koll xri li kellina għaddi minnom biex wasal tsawn. Wahda mill-akbar sfidi li kelli kienu l-finanzi għax jiena bil-fors kelli nattendi ċertu numru ta' konferenzi biex tkompli l riċerka għax inti meta tkun qed tagħmel dottorat, per eżempju, il-masters zaqsuk biex tamel assignment, taqra tamel assignment u tippreżenta. Però mbagħad id-dottorat jirrikjedu minn għandek jenti inti tikteb, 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 tippubblika x-xogħol tiegħek kemm jista' jkun fuq livell internazzjonali. Allora jiena bil-fors kelli mmur nipprezenta x-xogħol tiegħi li kont qed f'konferenzi u dinħol itli ħafna problemi finanzjari, specialment mal l ta' dar U tħabat biex jurnaxi li nasal għal dal konferenzi biex nirreklama il-xol tijaj -l t t t l l l u l l-pajizi li jina għandi familja ta' tlet t u kienet pittos diffiċli. Allura nishtiqnuħu din l-opportunita biex nħedġeċ li l-gvern għalli kompli għati support finanzjarju li l-studenti bħali illi biex jwessaw il riċerka taħħom bil-fors irridu jattendu numru ta' konferenzi u jippublikaw il-xoll li għet jamlu. L-esperienza u l-arfin li ġbart ma tulda nisnin kolla, nishtiq li kolli l-opportunita illi naqsmu ma dawk li studenti li għet jipreparaw ruħom biex jisiru għallima. Bittama, illi forsi fil-klassi jittana ikolna numru sostanzjali ta' għallima illi jgħatu dimensjoni aktar kompleta ta' s-sinifikat ta' lifelong learning u meaningful learning. Allura xewqa ti għaj il l-Università li ta' ti għaktar spazju għal riċerki innovativi imma li s fil-prattika u mux jibqaw bis miktubin f Fl-ħarnet nix ti' l-gvern biex jixtar il-sistema prezenti fil-settur publiku fejn degrees bħal-masters u dottorat skont l-esperienza ti għaj mu biex jattinataw il li jiso Dan għandu jisir l ewwel net blan biex dak li jkun ikollu nċentif għal xiex jitħolf dan il-sagrifiċju, għax wara kollox l-istudju u r-riċerka jirrikjedu determinazzjoni kbira u dedikazzjoni. Nishtiq nalak billi nirringrazzjakom tal-laqat t tisimawni, jina minix mitħla ta' dal-laqat, u kont naħseb billi kienu jkunu mistidnin bis nis li għatu semu mek fil qrib tal parti u dawk fil qrib mal-ministri. U nishtiq u kol nejdilkom il din il-ġima kienet l ewwel darba il-li jina tħal f'din id-dar ċentrali. U għat li kontet nistenna fil reception laqt it nifrazi illi ser nibqa niftakara. Għal iġġelit ninhosni verament komda u ġew, imlitni bil kurraċ u bil fiduċja f'daw kolla li għet jahdmu għal dan il pajjiż Kien hemm miktupek. Nistidnek titħolaw inweldu l-edejat biex inwet u tamit. Grazie ħafna. Prosit u grazzi, Jacqueline, ta' din l-esperienza samtmana, esperienza zgur ta' kurac għal-ħafna u ħafna nisbħalek.